17,000 familja li jgħixu madwar il-Port il-Kbir bdew jibbenefikaw b'mod dirett mill-proġett tax Shore to Ship fil-Port il-Kbir minn arja ħafna aktar nadifa. Bis-saħħa ta' dan il-proġett se jonqsu b'aktar minn 90% tas-sustanzi li jniġsu li joħorġu mill-cruise liners fil-ħin li jkunu sorġuti mal-port. Dan għaliex vapur m'għandux għal xiex iħalli aktar il-magni li ħafna drabi jaħdmu b'mod konvenzjonali mixawrin biex iħalli l-kurrent elettriku għaddej fuq il-vapur. Minflok jitfihom u l-cruise liner jieħu l-elettriku mill-pajjiż. Fl-inawgurazzjoni il-Prim Ministru Robert Abela ddeskriva l-proġett bħala wieħed mill-aqwa proġetti tat-tip tiegħu fl-Ewropa u jagħmel minn Malta fost l-ewwel pajjiżi bi provvista ta' enerġija elettrika Shore to Ship li kapaċi tissupplixxi lil massimu ta' 5 cruise liners. Għalli hija l-unika faċilità tax-xorta tagħha fil-Mediterran. Spjega li s-settur marittimu huwa kruċjali għall-ekonomija Maltija kemm il-lat ta' merkanzija iżda aktar mill-lat turistiku bir-riżultat li qed joħolqu numru ta' sfidi li b'dan il-proġett qed jiġu indirizzati. Qed nitkellmu dwar proġett aktar minn 30 miljun euro ġej minn fondi Ewropej ukoll, jiġifieri hemmhekk laqgħa li kellna lura fl-2020 li nġibu l-ikbar pakkett finanzjarju laqgħat ġab pajjiżna ta' fondi Ewropej illum qegħdin naraw jitrasforma ruħu f'proġetti tanġibli u nemmen li dak huwa l-bilanċ li rridu noħolqu f'dan il-pajjiż. Mhux li nċekknu l-ekonomija, x'jekk inċekknu l-ekonomija ibagħtu finanzjarjament in-nies, imma li l-isfidi li joħloq it-tkabbir ekonomiku nibqgħu dejjem inkunu fuq quddiem biex nilqgħu għalihom u nemmen dak huwa il-bilanċ anke ta' sostenibilità li jixtieq il-poplu tagħna. Żied jgħid li ma jiswa xejn li wieħed jitkellem fuq it-tibdil fil-klima imbagħad ma jirrispondix bi proġetti tanġibbli, semma proġett simili għaddej ukoll fil-Port Ħieles filwaqt li ddeskrivihom bħala proġetti minn kullana li kollha għandhom lan li jtejbu l-kwalità tal-arja u biex il-qalba ambjentali tkun suċċess. Filwaqt li elenka numru ta' proġetti oħra fosthom fl-immaniġġer tal-iskart, tal-ilma u spazji miftuħa, il-Prim Ministru qal li dawn kollha jikkonfermaw li minkejja Malta pajjiż żgħir fl-Unjoni Ewropea u fil-Mediterran huwa ambizzjuż fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Temm jgħid li l-mira tibqa' li Malta tkun gżira climate neutral sal-2050. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet qal li dan il-proġett se jkun qed jikkontribwixxi sostanzjalment biex il-pajjiż inaqqas l-emissjonijiet u tniġġis fl-arja bir-riżultat li titjieb is-saħħa tan-nies. Żied li l-Gvern m'għandux biss l-obbligu iżda qed ukoll jimbotta fid-direzzjoni biex proġetti infrastrutturali jissarfu fi kwalità ta' ħajja aħjar għan-nies.